Żieda ta' 191,000 euro depożitati fil-bank u żewġ proprjetajiet. Din id-differenza prinċipali fil-kontenut tad-dikjarazzjoni tal-assi tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat għas-sena 2020, l-aħħar sena tiegħu fil-Parlament. Sal-2019 Joseph Muscat dejjem iddikjara bilanċ kostanti ta' 75,000 euro fil-kontijiet bankari, illi jfisser li f'sena il-kont ta' Muscat sploda l-fuq b'mod sinifikanti. Ikkuntattjat mill-Journal Times of Malta dwar din il-qabża qawwija fl-assi tiegħu meta qabla ma' snin preċedenti, Joseph Muscat wieġeb li dan kien dovut għal pakkett ta' tmiem l-impjieg meta temm il-kariga ta' Prim Ministru f'Jannar tal-2020, dħul mill-attività ekonomika tiegħu u wirt wara il-mewt ta' membru tal-familja. Muscat ħabbar ir-riżenja tiegħu fil-bidu ta' Diċembru tal-2019 wara jiem sħaħ ta' protesti xprunati mill-arrest ta' Jorgen Fenech fix-xahar ta' qabel u rriżenja uffiċjalment minn Prim Ministru f'Jannar ta' wara u minn deputat parlamentari f'Ottubru 2020. Fl-aħħar dikjarazzjoni tal-assi tiegħu Muscat iddikjara li għandu 256,000 euro depożitati f'kont fil-Bank of Valletta, qabża notevoli mill-65,000 euro li ddikjara fl-2019 meta kien għadu Prim Ministru. Sarattant, Rosjen Cutajar li din is-sena rriżenjat minn segretarju parlamentari iddikjarat 3,780 euro infadla u 486 euro f'kont bankarju konġunt. Cutajar rriżenjat temporanjament minn segretarju parlamentari wara li sar magħruf li fl-2019 ħadet 46,500 euro f'senserija, xi ħaġa li Cutajar qatt ma ċaħdet minn beħ ta' proprjetà l-imdina li kellha tinxtara minn Jorgen Fenech li ma beħ kien waqa' wara l-arrest ta' Fenech. Fid-dikjarazzjoni tal-assi tagħha Rosjen Cutajar ma semmit imkien din is-senserija la fl-2019 u lanqas f'tas-sena li għaddiet. Iżda fid-dikjarazzjoni tal-assi tal-2020 Rosjen Cutajar ddikjarat li xtrat żewġ proprjetajiet f'Ħalqormi u li saret sit ta' dawn il-proprjetajiet fis-sena meta allegatament daħlet il-flus mis-senserija. L-eks-Ministru Chris Cardona li bħal Muscat irriżenja mill-Parlament is-sena li għaddiet ma ressaqx id-dikjarazzjoni tal-assi tiegħu. Anke segretarju parlamentari Clifton Grima u d-deputat Silvio Grixti naqsu milli jresqu d-dikjarazzjoni tal-assi sal-aħħar ta' April, id-data ta' skadenza biex id-deputati u ex-deputati jresqu id-dikjarazzjoni lill-Speaker.